nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ, Sitna Marija taqdil Elizabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.